B'reazzjoni għas-sentenza mill-Qorti għall-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea l-eks Prim Ministru Joseph Muscat għal kif bil-flus ta' dan il-programm li qabżu l-1 euro il-familji u negozji f'pajjiżna baqgħu għaddejjin qisu mhux xejn fi żmien il-pandemija. Miljuni oħra marru għal housing għaqdiet mhux governattivi, il-Knisja u saħansitra biex inxtraw isma f'bank biex tissolva problema li kienet ilha tkarkar. F'kitba fuq Facebook Dr. Muscat tenna li xorta jemmen li hemm lok biex il-programm ta' Malta li huwa l-aqwa wieħed fid-dinja jibqa' dejb xi bidliet, dan speċjalment meta l-Istati Uniti għadha kemm ħabbret programm simili. U għannota kemm nies bħal Roberta Metsola u l-Partit Nazzjonalista ilhom mill-ewwel minuta jaħdmu kontra pajjiżna, waqt li żied li lil dawk li se jħorġu jippritkaw fuq l-etika jgħidulhom li jippreferi li nġibu investiment lejn pajjiżna permezz ta' dan il-programm milli nonfuquhom kif iridu huma fuq armi tal-qerda. Ma naqtawx qalbna u nibqgħu mexxin b'determinazzjoni biex inkunu nistgħu nġibu aktar ġid lejn pajjiżna, saħaq Joseph Muscat. Fl-istess ħin innota kif din kienet waħda mill-ftit drabi li l-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja qalbet rasa l-isfel il-parir tal-Avukat Ġenerali tagħha stess li kien ta' raġun sħiħ lil Malta fil-każ tal-programm taċ-ċittadinanza. Min-naħa l-oħra fi-stqarrija l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Iżvilupp l-MDA qalet li tinsab iddiżappuntata bid-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea kontra l-programm li deskrivitu bħala ta' benefiċċju kbir għall-iżvilupp ekonomiku tal-pajjiż. L-MDA inkoraġġiet lill-Gvern biex jemenda li hemm bżonn minn dan il-programm u mhux waqfu kompletament. L-Assoċjazzjoni appellat lil partiti politiċi biex ma jirkbux fuq il-partiġjaniżmu hekk kif il-każ huwa ta' importanza nazzjonali.